It-tama dwar is-sitwazzjoni fil-Libja hi li d-diskussjonijiet f'Ġinevra iwasslu għal soluzzjoni. Din tista' tiġri biss jekk jingħaqdu dawk kollha ta' rieda tajba fil-Libja. Waqt li kien intervistat fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li dan l-inkwiet għandu jgħaqqad lill-poplu Libjan minflok jifirdu u huwa dan l-ispirtu li pajjiżna qed jadotta fid-diskussjonijiet. Neutralità ma jfissirx li ma tagħmel xejn, trid tkun attiv fl-istess ħin. Tkun attiv tal-imod imma li ġġib lin-nies flimkien. Li bliet Derna u Sirte fil-Libja issa huma fidejn il-militanti tal-Istat Iżlamiku. Fost oħrajn dan ifisser iktar immigrazzjoni illegali fil-Mediterran, fejn din il-ġimgħa biss mietu ma' 300 immigrant. 700 oħra ġew salvati u ddaħlu l-Italja. F'Malta l-inqas sena li daħlu immigranti. Jien nista' noqgħod ngħid isma' qed tara u veru għax ħdimna b'mod effettiv u ħdimna koordinazzjoni mat-Taljani. Ma dejjem ngħid ukoll li dan kollu se jinbidel f'ġurnata waħda. Immaġina l-affarijiet kieku mhux qed naħdmu b'mod effettiv dan s-700 ruħ setgħu daħlu Malta dal-lejl. It-ħassib f'Malta jinħass ġmielu minħabba li l-Libja tinsab biss tefa' ta' ġebla bot. Iżda Malta, għalkemm gżira, mhijiex iżolata. Qed noperaw f'kuntest ta' servizzi tas-sigurtà mal-pajjiżi kollha li jgħinuna mal-sorsi ta' informazzjoni fil-Libja stess, ma' sorsi ta' informazzjoni f'kull pajjiż li aħna għandna kuntatt miegħu u xejn qed jindika dak l-affarijiet ta' periklu għal Malta. Imma hemm periklu għal Mediterran, hemm periklu għal Libja, hemm periklu għad-dinja kollha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat appoġġja lill-Gvern Taljan li qal li lest jissieħeb ma' missjoni ta' paċi tal-Ġnus Magħquda. Jien ili sena ngħid u nsostni illi l-unika soluzzjoni għas-sitwazzjoni fil-Libja llum il-ġurnata hija li jkun hemm intervent taħt il-kappa ta' Ġnus Magħquda. Illi ngħidu x'ngħidu, kwalunkwe stat biex jirnexxi irid ikun stat illi jkollu fidejh is-sigurtà tal-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li Malta tista' taqdi fost l-oħrajn ir-rwol loġistiku f'operazzjoni ta' żamma ta' paċi. Madankollu huwa importanti li l-ebda Malti ma jibqa' Libja. Min għandu l-familjari tiegħu hemmhekk li għadhom qed iwebsu rashom li jibqgħu hemmhekk, inħeġġiġkom, kellmuhom, għejduhom joħorġu kull jum li għadda ħajkun jum aktar diffiċli biex noħorġuhom minn hemmhekk aħna. Minkejja li s-sitwazzjoni fil-Libja hi f'Malta m'hawnx lok ta' allarm. Sallum il-ġurnata m'għandna l-ebda informazzjoni, m'għandna l-ebda indikazzjoni ta' xi periklu reali għal pajjiżna dwar xi kien hemm għajdu ta' attakki ta' nies ġejjin Sissa dak m'għandna l-ebda tip ta' indikazzjoni. Il-Prim Ministru stqarr li wieħed m'għandux joqgħod fuq rapporti infondati li spiss jiċċirkolaw fuq l-internet.